Il-ftehim mat-tieni l-akbar ekonomija fid-dinja, iċ-Ċina, dwar investiment qawwi fil-qasam tal-enerġija f'pajjiżna ħalla impatt pożittiv mal-imsieħba soċjali. Fi kliem il-President tal-GRTU Paul Abela permezz ta' dan il-ftehim ser tiġi salvata l-Enemolta. Tul dawn l-aħħar 25 sena l-Enemolta tħallit f'sitwazzjoni ta' 800 miljun euro dejn. Huwa pass importanti li hawnhekk sansalvaw lill-Enemalta. L-Enemalta bħalma jaf kulħadd tul iż-żmien akkumulat dejn ta' 800 miljun li ma kinux sostenibbli u ovvjament kien ħajkonna l-problemi l-qoddim. U b'dan il-ftehim l-Enemalta se tiġi salvata. Permezz ta' Memorandum of Understanding li ġie ffirmat wara xhur ta' negozjati, il-kumpanija China Power Investment Corporation impenjat ruħha li tkun is-sieħeb strateġiku tal-Enemolta biex din il-korporazzjoni tħassar parti mid-dejn li għandha u tqum fuq saqajja. Paul Abela jisħaq permezz dan l-investiment se jinħolqu aktar impjiegi. Investiment qawwi miċ-Ċina f'dan ir-rigward u ħajkreaw ħafna impjiegi. Hija importanti li jkollok il xi ħadd kumpanija bħal dik li tinvesti Malta u nkunu pjattaforma għall-Ewropa. Il-ftehim li kien iffirmat wara laqgħa bilaterali li l-Prim Ministru Malti Joseph Muscat kellu mal-Prim Ministru Ċiniż jinkludi wkoll investiment fl-enerġija rinnovabbli u twaqqif Malta ta' ċentru li joffri servicing lil power stations Ċiniżi fil-Mediterran. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li permezz dan il-ftehim l-impjegati tal-Enemolta jistgħu jserħu rashom mill-impjieg tagħhom. Seru li huwa ftehim ħajkun ġi tal-pajjiż, ġi tal-Enemolta u fuq kollu ġi tal-ħaddiema. Speċjalment il-ħaddiema tal-Enemolta illi mhux biss ħasserħu rashom mill-impjieg tagħhom, imma wkoll għal fatt illi l-ħaddiema tal-Enemolta mhux ħajibqgħu jaħdmu f'kumpanija bażikament falluta, allura kien ħajkun hemm repercussions serji fuq il-ħaddiema. Il-ftehim maċ-Ċina isegwi l-ftehim iffirmat ftit tal-ġimgħat ilu aktar minn 40 sena ilu Malta kienet diġà wriet l-abilità tagħha li tara f'swieq potenzjal kbir